Il-kampanja Prove It Matters tfakkar lil dawk fil-poter fl-importanza ta' drittijiet ta' tfal. Hija inizjattiva ġdida mill-Uffiċċju tar-Rappreżentanta Speċjali tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda tfal u l-Konflitti Armati, Vanessa Frazier. Il-kampanja hija wkoll parti mill-konferenza dwar it-tfal u l-konflitti armati li f'Malta laqgħet flimkien imsieħba internazzjonali biex javvanzaw l-isforzi għal ħarsin ta' tfal affettwati minn konflitti armati. Fil-ftuħ tal-konferenza d-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch qal li l-paċi hija fundamentali biex it-tfal iħossuhom siguri fil-komunitajiet tagħhom u biex ikollhom aċċess għall kura tas-saħħa u l-edukazzjoni. Tenna l-impenn ta' Malta li tħares li t-tfal li jgħixu fil-gwerer u l-instabilità. Fl-istess ġimgħa li Malta tospita din il-konferenza internazzjonali saru wkoll attivitajiet ferba skejjel fejn kienu tfal stess li tkellmu u talmu dwar it-tifsira tal-paċi u dialogu. L-istudenti ħolqu wkoll messaġġi ta' paċi li se jitpoġġew għal-wiri fil-kwartieri ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York. Illum għamilna kraft ta' dav u ġofi u ħanibattuha lil pajjiżi li qegħdin fil-gwerra u ġofija messaġġ għal paċi u din id-daw tfisser sinjal ta' paċi. Aħna nħossuna l-fortunat li nistgħu mmorru skola ta' kuljum u fil-basket tal-iskola li ssibu l-lunch li jistewna l-mama u l-papa. Hawn ħafna tfal fid-dinja li mhumiex daqshekk laki għax f'pajjiżhom hemm il-gwerra. Is-Sottosegretarju Rappreżentanta Speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Vanessa Frazier qalet li l-protezzjoni tat-tfal illum hija investiment f'soċjetajiet iktar stabbli, ġusti u reżiljenti għada. Huwa importanti li t-tfal ikunu jafu x'huma d-drittijiet tagħhom u importanti li aħna nagħlmuhom li hemm tfal fid-dinja fi situazzjonijiet ta' kriżi u ta' gwerra fejn m'għandhomx id-drittijiet kollha tagħhom. Aħna t-tfal tagħna l-Maltin nagħlmuhom l-empatija għat-tfal oħrajn. In-Nazzjonijiet Magħquda tistma li wieħed minn kull 6 tfal madwar id-dinja jgħixu f'ambjenti affettwati mill-konflitti.